L-ewwel din hija l-ewwel attività tagħna għal ħafna snin li se jkollha rabta ta' 100% biex ngħidu hekk mal-gastronomija. Il-konsum tal-ikel huwa wieħed mir-ritwali li ngħixuhom ta' kuljum u għaldaqstant għandu post importanti fil-kultura tagħna. Fir-rokna tal-lum se nagħtu ħarsa lejn l-ikel lokali permezz tal-Valletta Local Food Festival. Imma ma waqafniex hemm, dan mhuwiex festival kwalunkwe ta' ikel, daka fil-fema tiegħi faċli stajna nagħmilnieh u stajna nagħmilnieh f'attività tal-massa. Imma għamilnieh u ħsibnieh u pjanajnieh fil-Valletta Design Cluster. L-ewwel nett, għalfejn Valletta Local Food Festival. Dan huma local produce, ġifieri ir-riċetti, l-ingredjenti, il-laħam, il-ħut u l-affarijiet kollha li se jkunu qegħdin ifornu l dan il-festival huma kollha Maltin. Ġifieri dan huwa kollox oriġinali, sew minn ħajamlu, sew il-kokijiet, sew l-ingredjenti, sew il-ħaxix, huma x'inhu huwa local produce. Allura dak kien xi ħaġa importanti ħafna għalina u allura kellu bżonn ta' ħafna ħsieb. It-tieni punt ukoll dawn huma kokijiet li se jkunu qed jieħdu sehem li bejn wieħed u ieħor kollha għandhom negozju ta' ristoranti fil-Belt Valletta. Imma wkoll kokijiet oħrajn li diġà għandhom rabta mal-Valletta Design Cluster il għaliex hawnhekk matul is-snin, matul medet ta' snin mhux biss kien hawn kċejjen u kien iforni ikel għal komunità Beltija imma wkoll ammont sostanzjali ta' fran. Allura għandek il-legat tal-istorja tal-Valletta Design Cluster u allura da kollu żewwiġnieh flimkien u għall-ewwel darba din is-sena qegħdin nipproduċu u nippreżentaw fil-jiem li ġejjin hekk Alla jrid l-ewwel Valletta Local Food Festival. Fil-fema tiegħi programm u kalendarju kulturali f'ħafna bliet Ewropew ħafna drabi inkludi events jew attivitajiet ta' gastronomija. Sfortunatament inħoss li gastronomija f'sens kif qegħdin naraw aħna dak li għandha x'aqsam mal-arti tal-ikel, l-arti tax-xorb, l-arti tal-ingredjenti, l-arti tal-produce f'da sens lokali hija nieqsa ħafna. U allura din se tkun importanti ħafna biex hekk Alla jrid bħalma nagħmlu b'ħafna mill-attivitajiet tagħna dan jidħol fil-kalendarju kulturali annwali tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Qed nirreferi naturalment għall-ewwel edizzjoni tal-Valletta Local Food Festival fil-jiem li ġejjin. Importanti ħafna li l-Valletta Design Cluster li naturalment ukoll hija sussidjarja tal-Valletta Culture Agency huwa proġett tal-qalbna ħafna huwa proġett fil-qalba tal-komunità tal-Belt. U allura il-proġett kien magħmul tajjeb f'da sens ukoll li għaliex ridnieh fil-qalba tal-komunità ħafna min-nies li se jkunu qegħdin jikkollaboraw f'dal-festival joqogħdu fil-Belt Valletta huma Beltin u allura naħseb hemmhekk rajna li l-libsija fornuta kollha u l-post għalina ġie naturali ħafna għaliex naturalment ukoll m'għammar b'dak kollu possibbli biex intellgħu attività ta' din ix-xorta fil-Belt Valletta. Mhux biss importanti, imma kruċjali wkoll. Il-Valletta Design Cluster huwa proġett tal-qalbna ħafna, huwa part integrali mill-Aġenzija Kulturali l-Belt Valletta, imma wkoll integrali f'dak kollu li għandu x'jaqsam attivitajiet tal-komunità. U l-Valletta Local Food Festival essenzjalment huwa wkoll proġett tal-komunità u allura din hija l-qalba ta' fejn joqogħdu l-Beltin, fejn jgħixu l-Beltin, min se jkun qed jieħu sehem anke l-kokijiet u xi nies oħrajn li qed jikkollaboraw magħna fuq dal-proġett huma Beltin u allura kienet għażla naturali li l-ewwel edizzjoni tal-Valletta Local Food Festival isir proprju hawnhekk. Dan l-inkubatur tad-disin u naturalment u proġetti oħrajn magħruf aħjar bħala Valletta Design Cluster.